كلمنا الروح يسكت الكلمات هي تكون الدعوة Fl-isem tal-Missier u tal-Iban u tal-Ispiritu Santu, ammen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħuti l-ewwel nett nixtieqilkom l-għodwa tajba, hekk illum il-ġimgħa u x'hekk il-ġimgħa hekk mingħajr jew aħjar tkun ħaġa sabiħa ħafna li nitfgħu ħarsitna ftit iżjed minn ġranet oħra fuq is-salib ta' Ġesu. Eżisħuti is-salib ta' Ġesu mhuwiex dekorazzjoni, is-salib ta' Ġesu huwa il-mudell li lejh irridu nħarsu. Is-salib ta' Ġesu kif kien isejjaħlu San George Preka huwa l-ktieb il-kbejjer li jgħallimna t-tagħlim tal-ħajja. Is-salib ta' Ġesu jgħallimna nħobbu, huwa l-mudell waħdieni tal-imħabba vera. Ejjew għalhekk eżiskuti hekk f'dan il-jum tant għażiż li jfakkarna li Ġesu miet għalina u għall-imħabba tagħna biex jaħfrilna dnubietna, biex jaqadna ma' Alla u bejnietna bħala familja ta' Alla. Ejjew nieqfu ftit momenti ħa nitħejjew għall-quddiesa u nitolbuh jaħfrilna b'umiltà kbira. Int li l-qajt bimħabba kbira l-indiema ta' Pietru mulej ħniena. Int li wett il-ġenna lil ħalliel it-tajjeb Kristu ħniena. Int li tidħol għalina midinbejn quddiem il-Missier mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Sejrin noffru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għal-ruħ l-Arni Honreid. Nitolbu. U Alla tal-eżerċti, kull ma hu l-aħjar ġej kollu minnek, nissel fi qlubna li mħabba lejn ismek, watina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l quddiem dak li hu tajjeb fina u tħarisulna bit-tħabbrik tagħna bla eda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu Korintin, ħuti. In-nies għandhom iħarsu lejna bħala ministri ta' Kristu u amministraturi tal-misteri ta' Alla. Issa barra minn dan, l-amministraturi wieħed jistennihom li jkunu fidili. Iżda ngħid għalija ftit li xejn jimpurtani li nkun iġġudikat minnkom jew minn xi tribunal tal-bnedmin. Anqas jien stess ma niġġudika lili nnifsi. Tassew li jiena stess ma nħoss xejn fuq il-kuxjenza tiegħi, iżda mhux b'daqshekk jien iġġustifikat u l-mulej li jiġġudikani. Għalhekk tiġġudikawx qabel il-waqt sa ma jiġi l-mulej u għad joħroġ għad-dawl dak li hu moħbi fid-dlam u jikxef il-fehmiet mistura tal-qlub. U mbagħad kull wieħed jieħu mingħand Alla t-tifħir li jkun jistħoqlu. Il-kelma tal-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb, għammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej il-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek afda fih u jagħmelu u juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u d-dritt tiegħek bħal nofsinhar. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Dbiet mill-ħażen u għamel it-tajjeb biex tibqa' tagħmmar għal dejjem għax il-mulej jħobb is-sewwa
u ma jitlaqx it-twajbin tiegħu u iħarishom għal dejjem. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej. Is-salvazzjoni tal-ġusti mill-mulej u l-ken tagħhom fi żmien il-għawġ. Il-mulej jgħinhom u jeħlishom mill-ħżiena, isalvhom għax fih jistkennu. Is-salvazzjoni tal-ġusti fil-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Luqa. F'dak iż-żmien il-Farisej u l-kittieba tagħhom qalu lil Ġesu: "Ibdi x-xibli ta' Ġwanni sikwit isumu u joqogħdu jitolbu u dawk tal-Farisej ukoll, imma tiegħek jieklu u jixorbu." U Ġesu qalilhom: "Jaqgħu tistgħu iġġalu lil ħbieb tal-arus isumu sakemm l-arus ikun għadu magħhom, imma jasal iż-żmien meta l-arus jeħduhulhom minn magħhom u mbagħad isumu dakinhar." Qalilhom ukoll parabola: "Ħadd ma jaqta' biċċa drab minn libsa ġdida biex biha jraqqa waħda qadima, għax inkella mhux biss ikun qatta l-ġdida, imma nqas il-biċċa meħuda mill-ġdida ma tkun taqbel mal-qadima. Anqas ma jqiegħdu l-inbit il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild, għax inkella l-inbejt il-ġdid jifqad damiġġani u jixteretu u jintilfu id-damiġġani. Iżda nbit ġdid iqiegħduh f'damiġġani ġodda u ħadd ma jkun irid mill-inbit ġdid wara li jkun xorob mill-qadim għax jgħidlek il-qadim tajjeb." Il-kelma tal-mulej. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minn ħtijietna. Naħseb il-kol kemm aħna forsi xi darba fuq it-televiżjoni, forsi ftit minna, kellhom l-esperjenza li u xek saqu xi żiemel kif titiżżommlu r-riedni u tagħtih id-direzzjoni inti permezz tar-riedni u xek. Kultant fil-ħajja tagħna eżisħuti forsi ftit nintebħu kemm aħna l-bnedmejn inkunu rridu li r-riedni ta' ħajjitna inżommuhom sod f'idejna, mhux hekk? Aħna rridu kieku d-direzzjoni ta' ħajjitna tkun frott tad-deċiżjonijiet tagħna u dak li rridu nagħmlu aħna. U forsi allura hekk huwa ftejt ta' sorpriża ħanejt hekk is-salm li smajna llum. Ħanerġa' naqrawlkom huwa salm sabiħ immens. Afda fil-mulej u għamel it-tajjeb. Ammar fl-art u tgħix b'moħħok mistrieħ. Qiegħed fil-mulej il-għaxqa tiegħek u jagħtik dak li tixtieq qalbek. Erħi fil-mulej it-triq tiegħek, afda fih u jagħmelu u juri bħad-dawl is-sewwa tiegħek u d-dritt tiegħek bħal nofsinhar. X'qed jgħidilna s-salm eżisħuti? Qed jgħidilna dawk ir-riedni ta' ħajtek. Għamel ħiltek iva, imma fdom fil-mulej ir-riedni ta' ħajtek. Kemm ngħaddu minn stress eżisħuti fil-ħajja tagħna u x'hekk illum il-kelma stress saret komuni ħafna. Għax vera l-ħajja tal-lum donnu iktar mu suppost iffaċilitajni jabel f'ħaġa, donnu saret dejjem iżjed ħajja stressanti, mhux hekk? Għax il-bżonnijiet donnhom żidnihom bla doċċ u xekk, u allura l-istress żied. U allura eżisħuti kemm jagħmlilna ġid kieku ta' bil-ħaq narfu nagħmlu ħilitna, ma jfissirx li tafda falla ma jfissirx li ma tagħmilx ħiltek u ma tagħmilx il-parti tiegħek. Nagħmlu ħilitna
daqs li kieku kollox jiddependi minna. U nafdaw falla daqs li kieku kollox jiddependi minnu, eżis ħuti. Mela wara nagħmlu dak li kellna nagħmlu, ngħidlu mula jissin il-partitija għamilta, issa nafda fidejk u xekk. Kemm ħaġa sabiħa, kemm jgħix fil-paċi, min jaraf ta' bil-ħaq jafda ħajtu u xekk, il-futur tiegħu fidejn Alla. Eżis ħuti. Il-Vanġelu tal-lum, Vanġelu mhux dejjem faċli li wieħed jifhmu u jinterpretaħ u xekk. Mela id-dixxiepli tal-Farizej u l-kittieba tagħhom jikkritikaw lill-Apostli ma' Ġesu kif għamlu diġà kif smajna f'xi Vanġelu ieħor matul dil-ġimgħa, għaliex ma jsumux, però ma ninsewx li il-Farizej meta jsumu kienu jilbsu b'ċertu mod, kienu jġibu ruħhom b'ċertu mod, li kulħadd ikun jaf li qegħdin isumu u Ġesu ġieli ġibdilhom ftit saqajjhom fuq dejn u xekk. Dak li tagħmlu ħalajnejn in-nies. Allura dan mhux bil-forsi fisser li d-dixxipli ta' Ġesu ma kinux isumu, però Ġesu mbagħad jiftħilhom għajnejhom. Jidhru mintom vera ssumu u ssumu biex tidhru f'għajnejn in-nies. Però fl-istess ħin x'kien qalilhom imbagħad jasal żmien meta l-arus jaħduhulhom minn magħhom u mbagħad isumu dakinhar. Qed ma intom minn naħa ssumu u minn naħa tħejju biex toqtluni biex taħilsu minnej u xekk. Kemm ma tagħmilx sens eżis ħut il-wieħed jitlob forsi u jsum, però mbagħad iżomm il-ħażen f'moħħu f'qalbu. Ma tagħmilx sens eżis ħuti. L-ewwel qabel kollox wieħed irid jgħix ir-rida tal-Alla, wieħed irid jgħix il-kelma tal-Alla. Ifittex li jismagħha u jilqaħħa u jifhimha tajjeb u jgħixha fil-ħajja tiegħu ta' kuljum biex imbagħad il-kollox flimkien jagħmel sens, biex imbagħad it-talb ta' bil-ħaq jagħmel sens, is-sagrifiċċju, is-sawm, il-penitenza imbagħad jagħmlu sens eżis ħuti. U allura imbagħad Ġesu jkompli l-isfel, sfortunatament għal dawn in-nies li kien għadhom parti biex ngħidu hekk minn dak tal-antik, mit-Testament il-qadim, mhux biss it-Testament il-qadim, x'it-Testament il-qadim huwa tajjeb kollu, mit-tradizzjonijiet u d-drawwiet tagħhom ma ċċettawx il-messaġġ ta' Ġesu. U għalhekk mhux hekk il-qadim u l-ġdejд ma jitħaltux flimkien, mhux għaliex m'għandhomx u x'hekk jgħinu lil xulxejn, mhux għax il-qadim u l-ġdejd huma kontra xulxejn, imma għaliex fil-mentalità ta' dawn in-nies, il-kittieba u l-Farizej u x'hekk, li huma marbutin iżjed mat tradizzjonijiet tal-bnedmejn milli mar-rida tal-Alla, eżis ħuti, dawn allura ma jaċċettaw qatt li xi ħadd jiftħilhom għajnejhom. Dan ma jaċċettaw qatt ir-rida tal-Alla għalihom. Dan ma jaċċettaw qatt lil Ġesu, eżis ħuti. Allura forsi biex nixbru dan fi ftit kliem illum. Nistaqsu ftit li nfusna eżis ħuti, jiena rridni ta' ħajti lest li nafduhom f'idejn Ġesu. Jiena f'ħajti xirrejt li sseħħ ir-rida tiegħi u dak li jrid jien jew dak li jrid Alla minni u jrid Alla għalija. Għax nisrani veru eżis ħuti bil-mod u bil-qawwa tal-Alla u bit-talb jasal li jwarrab dak li jixtiequ u dak li jirrida tiegħu u f'ħajtu jitlob dejjem u jfittex li sseħħ ir-rida tal-Alla u dak li jrid minnu Alla biex hekk Alla ta' bil-ħaq jagħmel fih u permezz tiegħu ħwejjeġ kbar. Kjoġobkom umu bil-wieqfa. Il-messaġġ tal-Evanġelju jitlob minna li ngħixu l-fidi tagħna billi niġġeddu fil-qalb u fl-ispirtu. Nitolbu lil Missier biex jagħtina li nbidlu skont ir-rida tiegħu fil-waqt li ngħidu ħares il-poplu tiegħek mulej flimkien. Sabiex fil-Knisja jkun hemm dejjem rajja attenti għas-sinjali ta' żminijiet u jkunu kapaċi jwasslu l-Evanġelju b'mod dejjem ġdejd. Nitolbu ħares il-poplu tiegħek mulej sabiex il-mexxejja tad-dinja jippromovu liġijiet u ħarsu d-dinjità tal-ħajja tal-bniedem
mill-bidu sat-tmiem naturali tagħha nitolbu ħares il-poplu tiegħek mulej. Sabiex dawk li qegħdin jgħixu f'pajjiżi onja ma jinsewx jgħinu lill-fqar nitolbu ħares il-poplu tiegħek mulej. Sabiex aħna l-koll narfu fil-konverżjoni tal-qalb u fl-imħabba lejn il-proxmu il-kwalitajiet li jagħmlu dejjem attwali il-fidi tagħna nitolbu ħares il-poplu tiegħek mulej. Eżis ħut illum il-ġimgħa kif għedna fil-bidu huwa il-jum li b'mod speċjali l-Knisja tfakkarna ma nqalgħu qatt ħarsitna minn fuq Ġesu msallab għax huwa fuq is-salib ta' Ġesu li nitalmu mis-salib ta' Ġesu li nitalmu it-talim tal-ħajja eżis ħuti. Nitolbuh bil-qalb għalhekk lil mulej biex imexxina dejjem hu f'din it-triq tiegħu it-triq tal-imħabba. Ekku mill-qalbna nsellmu lil dawk il-ħafna ħutna li jsegwu dil-quddiesa permezz ta' mezzi diversi ta' komunikazzjoni soċjali, ma ninsew qatt mod speċjali lil dawk ħutna li ma jistgħux forsi u xekk għal xi raġuni ta' saħħa jew ta' anzjanità u xekk ma jistgħux ikunu preżenti fil-knejjes tagħna. Eżis ħuti xejn ma jieħu post lill-quddiesa fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali ma tieħux post il-possibilità min ikollu li jkun preżenti fil-Knisja. Int ma tistax tieħu sehem fikla minn fuq it-television, imma mbagħad ma tistax. Okej, u xekk. Għalhekk inħeġġu minn qalbna li hawnhekk l-attendenza l-quddiesa biex tirċievi anke lil Ġesu hija totalment differenti, tisma' l-kelma tal-Alla fil-Knisja u tirċievi l-mulej fil-Knisja milli fuq il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Però għal dawk li ma jistgħux minn qalb eżis anzjani, eżis mord, eżis persuni b'bżonnijiet speċjali, eżis ħutna li għal xi raġuni jew oħra ma tistgħux tieħdu sehem fil-quddiesa. Hekk ninaqdu magħkom, nitolbu għalikom, hekk noffru t-talba tagħkom lill-mulej. Nitolbu wkoll għalikom eżis ħutna li titolbuna nitolbu għalikom u intom il-koll bħalissa għandkom bżonn ta' xi talba speċjali, forsi ħutna li għaddej minn xi mument mudlam fil-ħajja li l-koll ngħaddu minnu xi darba jew oħra. Ejjew b'fiduċja kbira f'Alla u f'Ommu Marija innesqu it-talbiet personali tagħna fi ftit momenti ta' skiet. U Alla li fi Kristu ibnek rid turi lilek innifsek lill-bnedmejn qawwi l-fidi tagħna biex l-Ewkaristija li qed niċċelebraw timlina bil-għena fl-istennija tal-mulej li għandu jerġa' jiġi fil-glorja u li miegħek jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem bil-misteru ta' dan l-ilma u mbejt ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem ilqana mulej Alla tagħna u li uniedma quddiemek u għamel jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. B'din l-offerta qaddisa mulej, għatina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħha niksbu l-frott tas-sagrament li qegħdin niċċelebraw bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq, nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna.
sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu, fidi ħajja nistqarru l-qawmien tiegħu u b'tama sħiħa nistennewh jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla għeda. Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobż radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubijiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nixandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għal ruħuna l-Arni Honraid. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamilli magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Eżis ħuti tradizzjonijiet tal-bnedmejn, mhux tal-Farisej biss, ta' kultant anke tagħna, ħafna drabi fiċ-ċentru tagħhom ikun hemm il-jien u l-egoiżmu tagħna. Dak li għallimna Ġesu minn fuq is-salib huwa fiċ-ċentru tiegħu hemm l-imħabba, jiġifieri li tagħti lilek innifsek. Mhux tiċċentra kollox fuqek innifsek u fuq l-egoiżmu tiegħek però bil-maqlub. Li tagħti lilek innifsek fl-imħabba Ġesuti u ejjew ngħidu t-talba tal-missierna, it-talba li tgħallimna kemm iħobbna Alla, u t-talba li tgħallimna t-triq il-waħda li tagħti sens lill-ħajja u li tagħtina l-ferħ veru. Jiġifieri l-imħabba vera li għallimna Ġesu mis-salib. Ngħidu flimkien: missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula li jint trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-demm tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda l-ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun. Dawk li qegħdin fil-ġnub nitlobkom tistennew sakemm niġi nqarben fil-ġnub biex nevitaw il-konfużjoni waqt it-qarbin. Il-ġisem ta' Kristu ħarisni għal ħajja ta' dejjem. Amen. Dem ta' Kristu ħarisni. If to
Ma nafx tajtux każ ta' dak li kantajna l-aħħar strofa. Mulej tina grazzi li nkunu l-idejn tiegħek, il-qalb tiegħek illi jħobbu lil bnedmin iva llum Ġesu irrid iħobb lill-oħrajn permezz tagħna. Ejjew nitolbuh il-Ġesu imsallab, insellmulu, nitolbuh ta' bil-ħaq. Kif Alla wera lid-dinja l-imħabba infinita tiegħu permezz tiegħu, hekk illum nitolbuh mulej jinqeda bija biex permezz tiegħi tur imħabbtek lejn l-oħrajn. U l-wieqfa ngħidu bil-qalb: nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nadurawk, o Ġesu, imberkuk. Nitolbu issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex b'din l-ikla ta' mħabba twetta il-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek f'ħutna bi Kristus Siedna. Ħanejdu bil-qalb tliet Ave Marijiet fġieħ it-tliet ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar kif talbitna hija stess, u minn qalbna nofruhom hekk għal pajjiżna biex pajjiżna ta' bil-ħaq jerġa' mill-ġdejt jiskopri sbuħija tal-fidi tagħna. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iban u l-Ispiritu Santu, morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-koll.